Assalamualaikum, yeah, Shirley, உனக்கும் மத்தியத்தில் சீலா தர் ப்ரோக்ராம் லெட் தி சன் ஷைன் இன் தினியா சன் சீலா தர் ப்ரோக்ராம் அத்திஷாந்தர் லைஃப் ஃபேஸ்புக் எதா அத்திஷாந்தர் குன்னர் தேர்வா திஸ்தித்தா dan il-programm qegħdin jittellgħu mill-YMCA Malta bil-kollaborazzjoni tal-Listening to You Online Therapy. Dan il-programmi qegħdin kull darba nistilnu diversi professjonisti li jaħdmu fil-qasam tat-terapija u tal-counseling u dawn qegħdin ikellmuna fuq suġġetti varji. Fil-fatt illum ħanitkellmu fuq suġġett illi forsi ma tantxu komuni, però hija esperjenza li ħafna nies iħossu. Unik qed nitkellmu fuq guilt tripping li tfisser is-sens taħtija u meta aħna din is-sens taħtija nitfgħu fuq ħadd ieħor. Biex jispjegalna aktar fil-fond fuq dan is-suġġett nilqgħu magħna lil William Heyman. Nsellimlek William. Nsellimlek kif qalet sew Shirley, bażikament illum ħanitkellmu fuq guilt tripping. Jiena counselor professjoni tiegħi. U bħal-esperjenza ħdimt anke ma' tfal, ma' adolescenti kif ukoll ma' adulti. U din dan is-suġġett taħt hija fil-fatt niltaqgħu miegħu f'kull settur u f'kull bażikament aspett tal-ħajja tagħna. Forsi tista' tgħidilna naqra iktar xi tfisser guilt tripping. Guilt tripping bażikament isu bil-Malti m'għandniex frażi, imma isu l-iktar frażi li narah li tagħmel sens huwa meta l-vjaġġ taħt hija, meta bażikament wieħed jiġi. Infakkar jew inkella medded fuq azzjoni li se jagħmel jew li għalhekk kif għamel b'intenzjoni li tinfluwenza dik l-istess għażla. Pereżempju inkapaċi ngħidlek isma' jekk mhux ħatejni qed turini kemm jimpurtak, mela hemmhekk jiena rridek tgħinni u mhux għax inti bażikament mhux vera ma jimpurtakx minni imma qed innibbet l-idea taħt hija biex jiena ninfluwenzalek id-deċiżjoni tiegħek. Kif suppost nagħmel dan jekk inti mhux se tagħmlu inti pereżempju inkella mela ħanibqa' waħdi la inti wis okkupatu. U daw is-sentenzi somġili ngħidhom qas inkunu konxji tal-ġifieri li qegħdin litteralment nesperjenza aħna dan il-vjaġġ taħt hija u kif ukoll li ħadd ieħor qed jagħmel aħna qegħdin nagħmlu hekk il ħadd ieħor. U ġifieri din il-ħtija kultant tant tkun sottili li qas inkunu konxji tagħha, imma jekk wieħed jirrifletti daqsxejn anke kif ħassu jaf jindika daqsxejn dak li qed jesperjenza. Li hemm differenti mill-anzjetà, pereżempju l-ħtija hija. Pereżempju jekk inti għandek l-ansjetà minkejja l-konnotazzjoni negattivi tagħha din kapaċi ssaħħaħlek l-enfasi, kapaċi ssaħħaħlek l-arfien tiegħek. Pereżempju anke jien preżentament il-livell ta' ansjetà qiegħed nesperjenza għaliex għax din l-intervista li qegħdin nagħmlu rid noħodha f'ċertu serjetà, ċertu li jien bażikament rid nagħmel isu sens li nagħmel li nista'. Imma l-ħtija minn flok issaħħaħ biss id-dubi u anke żżid innuqqas ta' sigurtà fejn inti metaforikament tispiċċa s-sawa lilek innifsek. U anka tkompli titaffeċ, tkompli literalment tgħid tisma' għax jiena ma kontx bravu biżejjed jew jien kont ċuċ jew ħaġa oħra, u tkompli żżid madwejja u tnaqqas taffettwa b'mod negattiv is-self-esteem tiegħek. Fil-fatt ġili anka l-iktar waħda mill-aktar esperjenzi li nisimgħuha di, pereżempju, li meta nwiegħdu l-itfal xi premjijiet meta se jkollhom xi ħaġa li għandhom jagħmlu fejn nafin, ġi mhux fl-aspett akademiku biss u anka ġifieri anke d-dar. Pereżempju, ġieli tisma' isma' jekk iġġib kollox 80s u 90s, kapaċ nixxilek il-PlayStation, unkella jekk ma tirċivix din il-marka, insih il-mobile, jew meta ma jkunux ġuldi studja, ġili ngħidu isma, imbasta tħobni, imbagħad tlaqas qed tistudja. U jaf jinstemgħu trivjali, jaf jinstemgħu ċkejknin li huma xejn, imma jaf taffettwa wkoll daw l-istess il-min qed jirċievi dan il-kummenti. Fatt il-waqt li qed nisimgħek titkellem qed ninduna kif il-guilt din is-sens taħt hija qed titqanqal ħafna sens ta' dubju li taffettwa l-mod kif aħna nħarsu lejn anfusna. Fil-bidu semmejt li inti taħdem ma' tfal. U nixtieq insaqsik naqra din is-sens taħt hija li immaġina li nibdew inħossom minn dun kun użar. X'effett ikollha fuq it-tfal? Kif semmejna anke pereżempju f'dak l-eżempju li qed jien li jisu qed nagħti sens taħt hija f'każ li persuna ma ġibx ir-riżultat li jien nixtieq, jaf nistgħu naħsbu li forsi ħasservi ta' inkoraġġament, imma fil-verità l-messaġġ li jkun qed jintbagħtu huwa li t-tifħir, pereżempju, il-proset, il-rigal se jsegwi biss ir-riżultat finali u mhux l-isforz. Meta inti għall-argument għandek eżami dak li għandek tagħmel, inti hemm vjaġġ sħiħ mill-lezzjonijiet, hemm il-ħin li għamilt tistudja, hemm vjaġġ sħiħ li lek waslek għal dik il-marka. U inti fl-aħħar mill-aħħar mhix il-marka li ħadd iħum jekk, imma ovvjament inti l-isforz, is-sakrifiċċju u l-ħin li tkun għamilt għal dan. Allora dak li jista' jaffettwa t-tfal kif saqsejt inti huwa li
jista letteralment jiskoraġġi xi milli l-persuna terġa' tipprova. Għax inti għandek l-idea li għandek il-ħiel jekk inti għall-argument m'għaddejx, tista' tgħid tisma' jiena mhux talli m'għamilx biżejjed, jista' jkun li tkun għamilt biżejjed ta'. Imma għandek it-teddida li mhux qatt jieħu dak ir-rigal li kienu wedu, każ li inti tmur tajjeb, u għandek ukoll it-teddida li tinkwetani aktar hija dik it-teddida li min jieħu ħsiebek se jħobbok inqas. Allura jisnet ngħidu isma' jekk tagħmel xogħol tajjeb, ħaqek it-tifħir jekk le inti ħadd tkun diżappunt. Jaf sistema triviali, imma jekk aħna nħarsu kollha lej esperjenzi tagħna ta' meta konna iżgħar, forsi adolescenza jew inkella bħala tfal aħna stess. Kollha kemm aħna għandna esperjenzi fejn fihom hemm marbuta hemm marbutin l-emozzjonijiet ta' fejn nafin, fejn ħassejtni frustrat, fejn ħassejtni mdejja jew anke sens kbir ta' inġustizzja. Iċ-ċans huma li dawn l-istess emozzjonijiet huma marbutin ma' esperjenza fejn xi ħadd wera iddiżappunt lejk, iddiżappunt mhux biss, iddiżappunt biss imma anke ġudizzju aħrax fuqek bħala individwu. U tajjeb li nżommu f'moħħna kif bħala tfal, ovvjament mhux għax jimpurtana iktar mill-ġenituri u ħaġa oħra, imma is-sens ta' dipendenza hija ħafna ikbar meta iżgħar ma nkunu iktar tkun kbira d-dipendenza li l-ġenituri. Allura għandu iktar mill-kbar mhux bħal l-adulti, l-adulti jista' jgħid tisma' dak jaħseb hekk jien għandi opinjoni differenti fuq innifsi. Però interessanti minn dak li qed nisimgħek tgħid huwa kif inti qed tgħidilna meta t-tfal nippruvaw ninkoraġġuhom billi inqabdhom dan is-sens taħtija jekk tħobni tistudja u mbagħad jistudja u tal-lum qatt ma jgħaddix. Inti qed tgħid illi fit-tfal dan is-sens taħtija jkollu l-effett oppost li flok iktar ninkoraġġuhom iktar naqtawhom qalbhom. U forsi jista' jkun it-tfal ukoll jgħid mela jien għaddu żappuntajiet il-mama, żappuntajiet il-papa, nanna, tziju. Jisbiċċa iktar iħossu ħażin u iktar ma iħossu mhux kontent bil innifsu. Għal dawk in-nies li qegħdin jisimgħuna, ġenituri, tzijiet, nanniet, issa qed ngħidulhom x'mandhomx jagħmlu. Nixtieq issa li forsi ngħidulhom x'iridu jagħmlu minn flok anqlu dan is-sens taħtija fit-tfal kif għandhom it-tfal jinkoraġġuhom. Li hu sabiħ huwa li affarijiet żgħar jafu jagħmlu d-dinja ta' differenza, pereżempju kif semmejna kemm sforz, kemm qed xi ħadd qed jagħmel ċertu sforz lejn xi ħaġa tajjeb li ninnutaw unħeġġu dan l-istess sforz mhux biss ir-riżultat finali, jiġifieri jekk persuna qiegħda ssib il-ħin tagħha li tistudja qed naraw fejn nafin it-tifel jew it-tifla ssib ċans biex tirrevedi. Jiġifieri li ninnutaw li qed nuruhom mhux biss jiġifieri jien nistgħu ngħidu isma jaf li napprezza li tistudja, imma kultant tajjeb li jisimgħu għat-tfal. Di bħal meta aħna nafu li nħobbuhom it-tfal imma tajjeb li jisimgħu isma' jiena nħobbok, affarijiet żgħar imma għat-tfal tagħmel dinja differenti ta' differenza, anke lina l-kbar. U anke pereżempju li nistaqsu nisimgħu il-ħsibijiet tagħhom dwar l-esperjenza tagħhom, jiġifieri jekk jien ħanpoġġi bil-qiegħda fejn it-tifel jew it-tifla u litteralment nistaqsi dwar x'qed jiġri, dwar kif qed tħossu, dwar pereżempju x'qed jaħseb fuq l-eżamijiet li ġejjin, fejn meta nisma' qiegħed nisma' litteralment il-persuna li hemm quddiemi u mhux insemmi pereżempju kemm u iwa jiena fi żmieni kienu tqal ukoll xejn minn dan, imma li litteralment poġġi bil-qiegħda u tisma' b'mod attiv. U anke li nikkoreġu l-imġiba tajba biss u mhux dik ħażina. Aħna jsu bla ma nafu jsu dejjem nikkoreġu dejjem ikunu lesti li nikkoreġu jew inkella bażikament inwissu dak li ma nixtiequx jiġri, isma' ra ma nsibx mandra jew il-marelli x'mandra għamilt meta fil-verità meta ma nsibx mandra ma ngħid xejn. Ara tajjeb li ngħid isma' grazzi talli żammejt nadif, talli grazzi talli qed tgħinni, affarijiet żgħar imma di iktar ħadd inkoraġġi xi dik l-istess imġiba li rridu. Issa kemm tgħid it-tfal irridu naqbduhom jagħmlu xi ħaġa tajba flok dejjem ikunu wassa x'ħaj jagħmlu ħażin. Imma kif appena ninnotaw dik ix-xi ħaġa anke tkun kemm tkun żgħira jnaf pereżempju żbarazzaw it-toys jew forsi natfu l-artek ħamġu xi ħaġa. Naqdu għandhom kumment pożittiv, li ovvjament dak li jkun jerġa' jagħmilha. Qed nitkellmu fuq it-tfal, Will, però nafu li ħafna drabi meta nikbru nibqgħu nġorru magħna dak l-esperjenzi kemm il-żbir u kemm il-koroħ magħna. Kun għadejna minn xi ħaġa meta konna żgħar, hemm ċans billi fil-ħajja adulta nibqgħu nħossuha. Nixtieq forsi tiffoka naqra iktar u tgħidilna naqra iktar fuq kif din il-sens taħtija ta' fetwa li jenna l-adulti inħossuwa jew le aħna l-adulti din il-sens taħtija. Fil-fatt daw l-istess bħala adulti se nħossuwa speċjalment jekk tkun l-istess weġa li nkunu ġerrejna mill-passat tagħna stess. Bħala tfal kumment sabiħ jew kumment negattiv minn dawk li jieħdu ħsiebna anke minn nies li kienu f'ħajjitna ħajaffettwana ħafna. U kultant din l-istess weġa litteralment inġorruha magħna anke preżentament. U
iktar man esperienza u din l-aggressjoni passiva, aktar nadattaw li din l-azla li tista bazikament tejna jew ma tejnix naħarbu jew ninjoraw fejna fin. Jekk naf li ħanħossni ħażin għax ħan jieħu eżami, jekk imbagħad nikber jien pereżempju u ma nikkommettix ruħi ċirkustanzi fejn naħseb li ħankun jisub bħal eżami. Allora meta inti qiegħed taħrab jew qed tinjora, hemmhekk qed tonqos li tiffunzjona l-ħajja tiegħek kif inti trid, u hemmhekk inti qiegħed tiċċaħħar litteralment. Għattejt, għankun fim teksar, għir għattejt jistajkun illi dik l-idea li kunu formajna meta kon nazar, li preżempju jien nazar ma nadix, tibqa ġorra miegħek anke meta tikber u tibqa taffettwak daqs kif kienet qabel. Bħala bażi jaf tkun għadha hemm, ma tfissix li din ovvjament ma tistax tinbidel u ma tistax taħdem fuqha kif ħanitkellmu aktar il qudiem, imma jaf anke bħalissa, ġifieri jaf anke bħalissa jekk nirriflettu x'qed jiġri bħalissa forsi hemm xi forma ta' suċċess li aħna din naħdmu leħ u lan tiegħu huwa li nagħmel aktar ferħan il-ħadd ieħor milli li n-nifsi. Issa din ma tfissix li bażikament għandek tgħix b'mod egoistu tinjora tiġi ta' ħadd ieħor xejn minn da, ġifieri imma tajjeb li wieħed iżomm f'moħħu kif tajjeb li l-bżonni ta' ħadd ieħor huma importanti vera u sabiħ li tkun hemm għal ħadd ieħor, iżda l-bżonnijiet tiegħek stess huma wkoll daqstant essenzjali. Ġifieri biex tkun hemm għal ħadd ieħor trid bażikament tkun hemm għalik innifsek. U li użgur li kif semmejna tfal titilu, din il-ħtija jaf eħem, jaf bażikament napplikawa fil-woli differenti meta nikbru. Mela jekk jinkort naħseb xi ħaġa simili meta kont żgħir, jaf immur ix-xogħol u ngħid isma' jekk mhux ħanagħmel l-almu tiegħi, jaf nitkeċċa. Jista' jkun li m'hemmx ġenitur jew xi ħadd jgħidili di, imma li jien nibda ngħidha lil nifsi. Nibda bażikament nemmina nitfajsu regola u jien napplikaha għal ħajti. Daw l-sibijiet ikunu tant profondi li isu fil-fatt bl-Ingliż insejħulhom life scripts u jekk nittraduċu life scripts li hija letteralment skrittura tal-ħajja. U għall-mod tagħna kif kull wieħed u waħda minna nagħmlu sens mid-dinja, nagħmlu sens mill-ħajja li aħna qegħdin ngħixu. U li vera forsi nkun esperjenza jiena xi affarijiet simili, imma mbagħad napplikaw mad-diffikultajiet li niltaqgħu magħhom preżentament. U litteralment ġieli nitqiegħdu qiegħdu lil nfusna f'pożizzjonijiet ibsin bħal jekk imur ix-xogħol u mhux ħajkollu grazzja miegħi kulħadd jiena b'xi mod fallejt, jew inkella jekk it-tifel jew tifla tiegħi mhumiex kuntenti jew kbiet jew ħaġa oħra jew għandha dwejja jew għandu dwejja jien ġenitur ħażin. Jiġri daw litteralment jevolvu litteralment u japplikaw għall-ħajja li nkunu qegħdin preżentament. Meta fil-verità mhux talli biss diffiċli li ma tiddiżappuntax il ħadd ieħor talli impossibbli għax biex inkunu fallejna ta' imma minħabba li dak kulħadd qed jara d-dinja bil-mod tiegħu. Tjara għandu l-fema tijaw, għandu l-kontest tijaw, għandu l-bagalja tijaw u li titfali l-ek n-nifsek pozizjoni fej trid tikkontent għal-kulħadd, emmek jaff titfali l-ek n-nifsek pozizjoni fej se tfalli. Il-fatt teħen ixtieq nibqa' fuq dan il-punt li semmejt għax naħseb li huwa punt vera importanti. Għax inti qed tgħid ma jistax ikun li dejjem tikkontent għal-ħadd ieħor u tinsa li l-ek n-nifsek kultant titkun hemm għalik innifsek. Kif ikollok pereżempju, tgħidli kif tkun hemm għalik innifsek, pereżempju, xi eżempju kif xi ħadd jista' iktar jagħtik każ tiegħu nnifsu. X'i jiġi f'moħħok pereżempju? Il-fatt li inti qed tesperjenza ċertu livell ta' dwejja, ċertu livell ta' ansjeta, ċertu emozzjoni, dik hija għandha tkun biss għandha tkun bażikament bħala bażi li ilek ġelek tirrifletti jisma' xed jiġri, jew kif qed inħossni, jista' jkun li hemm ċertu postijiet li għaddej minna, jiġifieri tajjeb li wieħed isib il-ħin li jipruva jaraf dak li hu għaddej minnu li hemm ċertu patterns bażikament, issa dan kultant jista' jkun li fejna fin esperjenza u daw l-affarijiet ċertu kuntesti. U l-arfin. Ġieli niltaqa ma' pereżempju ommijiet li jkunu vera ommijiet dedikati, jew mistiriet dedikati, u li qisu għalihom l-ewwel tfal li jekk għandu jkun hija xi ħaġa sabiħa qiegħda anke fil-lingwa tagħna l-ewwel tfal. Però mbagħad ġieli tinduna pereżempju li bejn xogħol u bejn trobbija dak li jkun jeżawrixxi ruħu. Illi tant nipprova nagħti li nista' għal ħadd ieħor li hija xi ħaġa sabiħa dejjem ma rridux innaqsom il-valur tagħha, però qisu kultant pereżempju ninsew li rridu nqattgħu ftitħin jiena u l-partner flimkien, jew pereżempju ninsa li importanti ikolli bżonn immur nimxi waħdi u nserraħ il-menti. Hija. U nafx hekk taħsibx li tidħol fija din l-istens taħtija. Jista' jkun, mhux jista' jkun anzi jekk huwa pjuttost għax inti self-care jekk inti dejjem qed tifallek innifsek l-aħħar.
l-aħħar persona li toħok sieb hija lilek innifsek li m'għandux ikun mhux għax kif qedna l-ewwel mhux għax inti m'intix importanti, ma bażikament tajjeb li tkun hemm għax wan inti importanti wkoll, inti ħaqek li tkun hemm għalik innifsek. Issa jista' jkun sempliċement kwarta mixxej u nkella nofsi jafti taqmil xi ħaġa għalik. U anka għall-istat mentali tiegħek, bej bażikament jekk inti m'intix bħal kif ngħidu bil-Malti, l-ġarra ġejja se jilaq xi darba ħadd inkiseb. Jekk inti m'intix ħadd tkun hemm għalik innifsek, xi darba dak il-limit se tilqu il-limitazzjoni tiegħek u jaf tisfoga mal-istess nies li qed tippruva tkun hemm għalihom. Il-fatt aħna l-iktar nies li ironikament ngħidu jew nirrabjaw magħhom huma l-aktar nies li ħanħossuna aħna komdi u sejf magħhom. Imma tajjeb li wieħed jara xan. Ġi taħdem kontra, ġifieri għalik innifsek għandek tkun hemm żgur. Imma jekk inti vera ma tix tkun hemm għalik innifsek, anke l-istess nies li tkun hemm. Tajjeb li tkun għalik innifsek għax inkella ħadd tispiċċa jiġġiel il dawk in-nies ibad. Vera, jiena dejjem inqabbel il-persuna li minnha jkun jiddependu ħafna nies issa bħal magna illi tittibża lija biex tibqa' tik is-servizz issek aħna ma nibżux għalina nfusna u xi darba l-magna tagħna tfalli li ħajġri li tispiċċa l-karozza kollha ma taħdimx. Jiġri ara kemm importanti kif qed tgħid inti li dak li jkun jeħossek tiegħu n-nifsu wkoll u jkun hemm dak il-bilanċ. William, nsaqsik. Għax qed naraw kemm hi xi ħaġa li tista' tkun diffiċli jekk wieħed jinqabad fiha, li ma jibdix jħossi tiegħu n-nifsu li forsi jkollu dik is-sens taħtija, doesn't let go, kun hemm dik il-biża. Jekk niedem jinduna l-inqabad f'dan iċ-ċirku u li s-sens taħtija hija kważi kważi jipperseguitah u ma jkunx jista' joħroġ minnu. X'jista' jagħmel biex iħossu aħjar? Eħe, kif semmejna se jkun hemm esperjenzi fejn wieħed kapaċi jipproċessa dak li stess ħsibijiet u anke l-ħin jaf jilha fil-parti tiegħu, imma kultant tant ikunu fondi daw din il-weġġa tant ikun fonda li jinħobb insejħilhom eħiesa tal-passat jien li litteralment esperjenzi ta' qabel li jibdew jiġu quddiem moħħok u lilek iċaħduk bażikament milli tiffunzjona kif inti tixtieq. Il-fatt li inti konxi li qed jiġri hekk, jekk inti qiegħed titkisser u qiegħed tilmenta miegħek innifsek li qed titkisser, mela inti jekk m'intix ħadd tagħmel xi ħaġa ċansu għalha ħadd tibqa' mweħħel hemmhekk fejn qiegħed u litteralment tħossok f'gatt. Issa kif qedna l-esperjenzi minnhom kapaċi ħadd timxi waħdek imma ħajkun hemm esperjenzi fejn seħel. U tajjeb li wieħed jikkunsidra daqsxejn x'nista' nagħmel aktar. U fil-fatt hemm ħafna options, hemm l-option li kif semmejt tkun hemm għalik innifsek u anke hemm options esterni ta' support. Bħat terapija llum nistgħu nsibu terapija anke online, anke face to face, jiġifieri importanti li tingħata inti ċans li tipproċessa ħsibijietek li tifhem aktar dak li inti għaddej u litteralment taraf dak li trid tagħmel inti dwar dik l-esperjenza. Qed tgħid soluzzjonijiet hemm ħafna, hemm riflessjoni, hemm l-għajnuna professjonali. Nixtieq nerġa' lura għall-kelma partikolari li użajt bniedem jista' jħossu f'gatt. Jiġifieri qed tgħid inna kemm dan is-sens taħtija jista' jkun qawwi f'xi ħadd illi kważi kważi ma tkunx tista' tikber, ma tkunx tista' tevolvi bħala persuna, tant kemm tkun mobbi dak li ħadd ieħor qed jistenna minn għandek. Naf li bħalissa u n-nies li qegħdin jisimgħuna nistedinkom illi jekk għandkom xi mistoqsijiet ikdbulna jkollna fuq il-webinar ħan ikunu nistgħu nirrispondukom. Okej, kellek xi ħaġa li kont se tgħidilna, kont qed tgħidilna fuq l-għajnuna professjonali, kif tista' tgħinu din bniedem? Li bniedem ifittex counseling pereżempju jew therapy? Bażikament inti meta bniedem qed ifittex ara il-fatt li bniedem huwa konxju ta' dak li huwa għaddej minnu hija ġa l-bażi, hija ġa bażikament u għandek l-ewwel pass hemmhekk. Issa f'terapija inti tingħata l-opportunità li daw l-istess ksibijiet li lilek qegħdin iwaqfu qegħdin iċaħduk milli tkun inti. Hemmhekk inti qed tingħata ċ-ċans li tipproċessa fil-pass u l-ħin tiegħek, jiġifieri dana m'intix ħadd idħol f'kamra u ħajkollok tgħid ta' bil-fors, inti ħadd timxi mal-pass tiegħek. U se tingħata ċ-ċans li bażikament it-terapista ħajkun hemm biex jgħin lilek inti ħadd lilek innifsek u se jkun jew se jkun hemmhekk f'dan il-vjaġġ li inti tkun se tagħmel. U flimkien ma' terapista bil-mod tiegħek se taraf dak li inti għaddej u taraf dak li tista' tagħmel inti jew dak li tixtieq tagħmel inti. Ġili ċertu esperjenzi kull ma nkunu rridu li nesternalizzawhom li litteralment inneħħuhom mis-sistema tagħna. U nafu nagħtaw dak iċ-ċans dak tip ta' support. U laqegħdin hemm nużawhom min ħana li nużawhom. Issa qed nirrifletti fuq dak li qed isu vjaġġ. Konna ċans noħorġu dak li għandna ġofina. U fil-verità qed tgħid inti isu
fl-esperienza tal-counseling u ta' terapi, il-fatt li bniedem jietem u jietem apposta biex jitkellem, biex jizboga, biex jineħedweja, ġili anka dik fija n-nifisa tkun terapeutika, tkun xi ħaġa li tfejja. Għax kultant tant inkunu forsi maġlin jew imqabdin jew moħna biex nagħmlu xi ħaġa xi biċċa xogħol, illi ma tantx nieħdu dak il-ħin biex niefqu u naraw x'qed inħossu. U niċċekkjaw ħsibijiet tagħna, ġifieri il-post ta' counseling u ta' terapi huwa post fejn bniedem jista' jieqaf u jieħu l-ħin tiegħu. U għalhekk naħseb illi vera importanti li dak li jkun jekk jinqabad f'dan iċ-ċirku ikun jista' jirrikorri għal ċertu għajnuna professjonali. Ok, kont qed tgħidilna u jgħidlu wkoll, kont qed tistemmilna kif dak li jkun jista' jieħu ċertu għajnuna. U fil-bidu semmejt kemm importanti li dak li jkun ikollu kien għalih innifsu u li speċi jagħti każ tiegħu nnifsu. Ma nafx jekk tixtieq tgħaddi xi kumment ieħor fuq din. Li bażikament il-ħin li inti ħatqatta li kien nifsek mhux se jkun moħli xejn minħabba li inti għandek bżonnu, aħna m'aħniex magni, issa jista' jkun li nitfgħu lilna nfusna f'sitwazzjonijiet fejn ngħixu wisna magni minn ħaġa l-oħra qed inwassal lil dak qed inwassal l-ieħor. Imma fil-verità aħna nedmin aħna bażikament l-Ingliż ngħidu it's okay not to be okay. U din l-istess idea li għandna. Importanti din qed tgħid it's okay not to be okay. Li jisu jien ma nistax nieqaf, ma nistax nkun imdejja, ma nistax nuri dwejja tiegħi li għandi nkun bla emozzjonijiet. Qed inċaħħar lil innifsi milli ngħix u anke l-doktor madwar qed nurihom isma' jiena għandi limitazzjonijiet tiegħi. U tajjeb li nkunu hemm bħala support għal xulxin. Meta jiena qed nammetti l-limitazzjonijiet tiegħi. Qiegħed jien bażikament nistieden il-ħadd ieħor ikun hemm ta' support għalija. Xi ħaġa importantissima dik li jekk ikolli bżonn lajn hu ngħidulhom isma'. Jiena għandi bżonn il-ħin, għandi bżonn l-attenzjoni, għandi bżonn xi ħadd jagħmel li hekk fuq spalti, vera. U din tal-ħtija jaf bħala tfal ħadd affettu mod, bħala adolexxent affettu mod ieħor u anke bħala adulti. U l-iktar ħtija li tkun iebsa hija dik li nitfgħu aħna fuqna nfusna. Ġifieri li jiena letteralment nibda naħseb jew nemmen ċertu affarijiet li mhumiex minnhom. Isu tant tkun iebsa din il-ħtija li ċaħħadni milli nara l-istampa kollha. Nitfgħu lin-nifsi f'idejat fejn jien sem falli żgur, jien mhux semmur tajjeb, jien żgur ħanitlaq. Meta fil-verità jaf ma jkunx il-każ. U għalhekk tajjeb li wieħed jara jekk jista' xi proċessa ħsibijiet waħdu jekk jista', imma jekk iħoss li huma tant fondi tajjeb li jirrikorri għal servizzi li jistgħu jkunu ta' support. L-iktar li tal tkun provajt ifhem, tajjeb li tkun provajt il-ħin għalik innifsek, jiġifieri. Ringrazzjak, William, dan is-suġġett interessanti ħafna għal affarijiet li għedtilna u affarijiet li kull wieħed minna esperjenza. Jien minn naħa tiegħi nixtieq ngħidilkom grazzi lil segwejtuna. Għal min interessat ħajkollna wkoll closed group fejn tkunu tistgħu intom tibbukjaw u tinaqdu magħna ħajkun grupp żgħir mhux iktar minn 10 persuni u tkunu tistgħu tinaqdu magħna u flimkien ħanamlu eżerċizzi li jgħinukom tirriflettu iktar fuq l-esperjenzi tagħkom. Minnaħa tal-YMCA Malta, minnaħa tal-listening to you, nixtieq nirringrazzja lil William li tinaqgħod magħna William. Grazzi inti. Nixtieq nirringrazzja lill-YMCA wkoll u jiena nsemmilkom u nistedilkom tinaqdu magħna l-nhar l-erba' li ġej fis-sitta. Grazzi.